F'artiklu ta' opinjoni ippubblikat fil-Gazzetta Malta Today, l-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon akkuża lil Bernard Grech li qed jinganna lin-nies meta qed juża l-gwaj finanzjarju tal-partit biex jiddevja l-attenzjoni minn fuq in-nuqqasijiet politiċi tal-istess partit. Michael Falzon ikkritika wkoll lil Bernard Grech ukoll talli fi kliemu qed jipprepara lil partitarji nazzjonalisti għat-telfiet li ġejjin fl-elezzjonijiet li jmiss tal-Kunsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew billi jneħħi responsabbiltà tat-telfa skunċertanti fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet minn fuq spallejh u jitfaħħa fuq il-kapijiet ta' qablu. Bil-mod kif ippreżenta m'hemm xejn ħażin bil-pożizzjonijiet politiċi tal-Partit Nazzjonalista u l-problemi qegħdin fin-nuqqasijiet finanzjarji. Dan huwa għerq, sostna l-eks Ministru Nazzjonalista dwar Bernard Grech meta indirizza il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista meta fetaħ il-proċess għall-elezzjoni tal-kap ftit jiem ilu, Bernard Grech għażel li jagħmel enfasi kbira kemm fuq għandu dejn il-partit fi sforz biex jagħti l-impressjoni li raġuni ewlenija għaliex il-partit mar ħażin ħafna fl-elezzjoni li għaddiet ma kinitx in-nuqqasijiet ta' tmexxija tiegħu iżda s-sitwazzjoni finanzjarja li wiret minn ta' qablu. Osservaturi kkummentaw li Bernard Grech lab din il-karta sabiex ikun jista' iżomm postu fis-siġġu ta' tmexxija tad-Dar Ċentrali, kemm billi jippreżenta lilu nnifsu bħala il-vittma tan-nuqqas ta' maniġġjar serju tal-kapijiet ta' qablu kif ukoll billi igerrex lil min seta' kellu x'interess li jtellaq miegħu.